Inġbarna għal dal-moment sabiħ li tantinna nistennew illi wara li fi frar li għadda l-istatwa ħadnija għal-restawru u anki wkoll biex titnadda fl-inturatura u l-karnaġġjon tagħha, wasal il-moment li llum l-istatwa nġibu għalura biex is-sabiħ nikkontemplawh bil-ġmil tiegħu. Irridu wkoll niftakru li għażilna din id-data tad-9 ta' Lulju mhux b'kombinazzjoni. Kien propju bħallum 82 sena ilu fl-1944 meta l-ewwel darba l-istatwa San Bastian ħarġet b'mod proċessjonali. U allura rajna li tkun adattata l-ġurnata tal-lum biex propju nfakru dan il-mument fil-waqt li aħna 82 sena wara propju din l-istatwa qegħdin nuru l-għożza li għandna liha anke wkoll bix-xogħol kollu illi sar. Issa se jsir il-kxif tal-istatwa, tindaq l-innu il-San Bastian biex inkantaw flimkien, wara ssir it-talba tal-barka jsir it-berik, imbagħad nibdew mixin il-din il-proċessjoni. Nixtieq ukoll nirringrazzja l kull wieħed u waħda minnkom mhux biss tal-preżenza, imma l daw kollha li kienu ħafna illi tawna l-għanuna tagħhom biex illum naslu għal din l-okkażjoni sabiħa. Għalhekk se ngħaddi issa għall-inaugurazzjoni tal-istatwa mill-ewwel imbagħad jitkanta l-innu popolari.
Se nagħmlu it-talba tal-barka, se nitolbu it-talba lil San Sebastian miktuba għalina bil-maħbub Arċisqof tagħna. Sebastian, Martri ta' Kristu, protettur fil-Mart qalil, idħol talbek quddiem Alla biex ninħelsu mit-tiġrif. Fejja parstek kollha ħlewwa, id-dmuq tagħna il-miftijin, faraġ dewli il-qalb maqsuma, uri l-kien l-imsejknin. Inċrob bozza id-dem ta' Kristu, int qarbin bil-ħobs qaddis, għallem lilna inħadmu f'qalbna il-misteru tas-salib. Nejk induru fil-entana, fik insibu l-ola ken, itlob magħna u għalina biex ninħelsu minn kulem. Amen. Missirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltatek, ikun li trid int kif is-sema jida fl-ard. Slima lik Marija bi grazzi minn mija l-mlejniek, imbirka inti fost in-nisa mbirk il-frott ta' ġuftija Ġesu. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. San Sebastian Martri, qabel ma tibda din il-proċessjoni, fissem il-poplu kollu tal-qorni. Mod speċjali fissem il-morda, l-anzjani u l-ħabsin tagħna u fissem dawk li għal xi raġuni jew oħra ma setgħux joħorġu minn djarhom ħa nippreżenta dan il-bukkett ta' fjuri biex nuri l-imħabba tagħhom li forsi ma setgħux ikunu magħna llum lejn il-patron tagħna San Sebastian.
Mamy dziś gęby.
هي هيجري جاب صفانة فوق شوفوا هيجي
Mr. Qaddis badu l-ħajr għal 90 sena mit-twaqqif tal-komunità parrokjali tagħna. Il-Faruq ħalfidi ġiet fostna għal ġenerazzjonijiet li għaddew lilna permezz tal-kelma u s-sakramenti. U li jissulettilna biex nħobbu xulxin kif ħabbejna jett. Ejna biex ngħixu kuljum dak li nemmnu fil-ħabba u fil-qadibla nistennew xejn. ġidet fija l-meġġa l-komunità waħda li fik insib il-fedi tagħna. Għatina qalb waħda u waħda biex il-koraġġa tagħna tkun xi ħajja l-ħobba tiegħek fuq eżempju ta' San Sebastian Martri, patrun tagħna. Sejħaħ il-vakazzjonijiet sacerdotali saħħaħ il-familji tagħna u ferraħ lil infushom. Nafda lilek inna Marija tal-Ħajja tagħna u ejna biex nagħmlu teżor sabiħ fidi lil ulidna. Amen.
passione studente Maria Pleni Cristi, tribe quesumus, itanos corporis et sanguinis tui sacra mysteria venerario, ut redemptione tuum fructum in nobis iugite essenziamus, qui vivis et regnias in saecula saeculorum. Santo Paracleto, Birca il pieno Malla Maria Santissima, Birca l'Immazza Immacolata Concezione Taha, Birca il Gloria Statua Fissema, Birca Santa Maria Vergine Uomo, Birca San Giuseppe Maria Assistentata, Birca la Francia e Fantasia Pallatino.